u minn Marzu nkunu nistgħu nibdew mixi lura lejn ir-ritorn għan-normalità. 362 każi pożittivi, rekord assolut. 4 imwiet bil-COVID-19, 3128 każi attivi. Din is-sitwazzjoni xejn sabiħa tal-pandemija f'pajjiżna fejn jum wara ieħor Malta tesperjenza rekord fuq rekord. L-awtoritajiet tas-saħħa konfermaw li fl-aħħar sigħat żewġ nisa ta' 68 u 76 sena u żewġ irġiel ta' 64 u 75 sena mietu fl-isptar Mater Dei kaġun tal-COVID-19 biex bekk it-total ta' vittmi tela għal 325. Dawn iċ-ċifri itellaw it-total ta' każi attivi għal 3128 u mill-bidu tal-pandemija l-hawn kellna 23,588 każ pożittiv. Intant, minn informazzjoni li ngħatat fil-programm NetLife kien konfermat li bħalissa l-R-factor jinsab fil-livell ta' 1.4 illi hu ferm ogħla minn kemm kienet ir-rata ta' trasmissjoni tal-virus ġimgħa ilu. Meta tanalizza n-numri llum l-R-factor jiena ġibtu minimum għadd attent ħafna mbaxxi kemm nifla 1.4. X'jiġifieri 1.4? Jiġifieri jekk inti għandek illum ejja ngħidu 233. Tajjeb? Mela dawn se jinfettaw 233 u 0.4 oħra. Jiġifieri dawn se jinfettaw. Tajjeb? 100 u forsi 50 oħra. U minkejja dawn il-fatti qed nibqgħu nisimgħu messaġġi konfliġġenti u stqarrijiet partiġjani li jinjoraw is-sitwazzjoni preżenti. Verament qed ngħixu f'ġenna f'dal pajjiż qed ngħixu f'ġenna f'dal mument. Sal-erba kienu 30,329 il-persuni li tlaqmu biż-żewġ dożi, b'ħafna mill-anzjani għadhom ma tlaqmux. Kristin Mamo, Net News.